Lodwa tajba, sinjuri, u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna l-lum il-ġimgħa 16 ta' April, il-ħin bħalissa huwa 11:30. Aħna qed niltaqgħu flimkien sabiex intellaw il-Polza tal-għażla għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja tal-Bniet. Kif forsi drajtu, aħna nibdew billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna wara nagħmel introduzzjoni u mbagħad intellaw il-polozz waħda wara l-oħra. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin miġburin hawnhekk intom fid-djar tagħkom jew fl-uffiċċji jew fejn qegħdin u aħna mill-istudju ta' Media sabiex intellaw din il-polza sabiex it-tfal tagħkom li issa qed jibdew jitfarfru ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom. Għalhekk nixtieq nitlob kemm għalikom u l-familjari tagħkom li tissapportjaw lil daw it-tfal. Nixtieq li nitolbu wkoll għall-iskejjel u għall-edukaturi li huma jiltaqgħu magħhom sabiex dawn it-tfal ikomplu jikbru kif il-koll nixtieqhom. Nitolbu lil Sidna Marija biex tgħinna f'din il-ħidma tagħna l-koll. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, tlopalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija, itolbu għalina, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Kif intom tafu, f'Novembru konna ħriġna regolamenti wara saru l-applikazzjonijiet bl-ewwel kriterju u fl-aħħar ta' Jannar konna ħriġna ċirkulari fejn konna nfurmajnikom kemm baqa' postijiet disponibbli u anka saru l-applikazzjonijiet bit-tielet kriterju għall-applikanti oħra. Nhar it-tlieta li għaddew tellejna l-ewwel polza, l-polza ta' parteċipazzjoni li ħadu fiha l-applikanti l-oħra. U minna għaddew 35 dawk li ġew fl-ewwel 35 post għaddew għal dina il-polza li qed intellaw illum tajjeb. Magħhom se jingħaqdu applikanti oħra minn tal-ewwel kriterju li skont ir-regolamenti wkoll jieħdu sehem f'din il-polza. Għandna tfal tal-impjegat li ma jgħat fi skola li bħalissa m'għandix post, għandna wkoll xi aħwa li għandhom ħuthom qegħdin fi skola tal-Knisja bla kontinwità, għandna grupp ukoll ta' tfal ta' qegħdin fi skejjel tal-Knisja bla kontinwità, dawn huma prinċipalment studenti li attendu l-iskola ta' Teresa Nuzzo li m'għandix skola sekondarja għal Bniet u mbagħad għandna tfal ta' żewġ tfal ta' impjegati fi skola oħra. Dawn kollha llum se jieħdu sehem fil-polza tal-għażla tajjeb. Se ntellawhom kollha waħda wara l-oħra u biex hekk niddeterminaw min sa jagħżel l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba', eċċetera. L-appuntament tagħna li jmiss meta intom tagħmlu l-għażla tagħkom huwa għal ġimgħa 30 ta' April u din tkun fil-9:30 ta' filgħodu. Tajjeb, sa dak iż-żmien aħna nilħqu nikdbulkom, nagħtukom aktar dettalji fuq kif issir dina l-għażla u anka bħala preparazzjoni għal dina l-għażla qed norganizzaw meeting għalikom il-ġenituri nhar l-erba' 28 ta' April fl-4:30 ta' wara l-ofsinhar. Dan il-meeting ikun fuq Teams sewa huwa online, tistgħu ssegwuna mid-djar tagħkom, tiltaqgħu wkoll mal-kapijiet tal-iskejjel u anke magħna u anke nkunu nistgħu ninfurmawkom u anke intom tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom. Kif forsi domanda li tista' tiġikom u ħnipprova nirrispondiha b'dan il-mod issa, hija kif jista' jkun aħna fuq il-website fejn tellajna r-riżultat tal-polza qed ngħidu li baqa' 35 post disponibbli hawnhekk tfisser għal dawk li kienu fil-polza ta' nhar it-tlieta. Għaliex fil-fatt aħna għandna iktar postijiet għaliex irriservajnihom fil-parti ta' fuq għal dawk l-applikanti li se jieħdu sehem ukoll f'din il-polza huma kkalkulati kollha. Tajjeb, jiġifieri dawk kull min se jieħu parti f'din il-polza tal-lum għandna post għalihom il-koll. Dawn huma kalkulati msemmija fil-parti ta' fuq tal-informazzjoni li tellajna fuq il-website. M'għandi xejn ieħor għalissa x'ngħidilkom,
ħlief li jekk hemm bżonn tistgħu ċemplunna fuq il-number leader fuq l-screen tagħkom li huwa il-number 7951 u 79515491 u l-urna bdiet iddur u hekk nistgħu nibdew intellaw din il-polza biex tkunu tafu min sa jkun fl-ewwel post fit-tieni, eċċetera. Nistgħu nibdew billi ntellaw l-ewwel polza. Nixtieq nirringrazzja wkoll in-notar li qiegħed magħna li fin-nuqqas tal-preżenza tagħkom jiċċertifika li aħna din nagħmlu x-xogħol tagħna tajjeb. Hekk għandna l-ewwel polza li hija ta' 4358 Bezzina Rebecca. 2427 Ċantar Jana. 2383 Mikallef Katrina. 2441 Buzuttil Chantel. 6705 Camilleri Iceland. 1905 Franz Ella. 5479 Laila Police. Għandha oħta tapplika fil-Kinder 1. 5455 Toma Lia. 2737 Galia Faith Marie. 2470 Galia Vella Eli. Dawk kienu l-ewwel 12 l-applikant. Baxra, sorry, daw qegħdin baxra, 5 u 5. Sa nerġa' naqra dawn l-10 applikanti u nibdew bl-ewwel waħdija l-Rebecca Bezzina 4358. Fit-tieni post għandna Liljana Ċantar 2427. Fit-tielet post għandna lil Katrina Mikallef bin-number 2383. Fir-raba' post għandna lil Chantel Buzuttil bin-number 2441. Fil-ħames post għandna lil Iceland Camilleri bin-number 6705. Fis-sitt post għandna lil Ella Franz bin-number 1905. Fis-seba' post għandna lil Laila Police bin-number 5479. Fit-tmiem post għandna lil Lia Teuma bin-number 5455. Fid-disa' post għandna lil Faith Marie Galia bin-number 2737. Fl-10 post għandna lil Eli Galia Vella bin-number 2470. Bat għandna lil 3850 Camilleri Amber. 1953 għandna lil Bonnici Alicia Natalia. 5506 għandna lil Camilleri Katrina. 6645 Gat Majlin. Għandha oħta tapplika wkoll fil-Kinder 1. 6045 Bonello Giulia. Issa jmiss ukoll lil 583030 El-Sadi Rajhana. 5472 Kakija Maja. 5273 Sultana Kylie. 5468 Greg Shaya. 5791 Teuma Shalaya. Mela, fil-11 il-post nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 10 applikanti li għadna kif tellajna l-polza tagħhom. Fil-11 il-post għandna lil Lambert Camilleri bin-number 3850.
Fit-12 post għanna lil Natalia Bonnici Alicia bin-number 1953. Fit-13 post għanna lil Katrina Camilleri bin-number 5506. Fl-14 post għanna lil Majlin Gad bin-number 6645. Fil-15 post għanna lil Giulia Bonello bin-number 6045. Mbagħad fil-numru 16 għanna lil Rajhana El Sadi bin-number 5830. Fi 17 il-post għanna lil Maja Kakija bin-number 5472. Fi 18 il-post għanna lil Kajli Sultana bin-number 5273. Fi 19 il-post għanna lil Xaja Greg bin-number 5468. Fl-20 post għanna lil Xalaja Tewma bin-number 5791. Inkomplu bil-Polza u wissanna l-number 1800 ta' Bone Alexia. Bat għanna l-2032 Sant Nadizja. 3739 Borġ Kira. Ekku n-numru li jmissu ta' 5288 Galja Nirvana. 2055 Jade Borge. 2548 Mitzi Camilleri Lin. 2687 Ketkuti Ella Fej. 2030 Karabot Said Elea. 6287 Fenek Tea. 5784 Buħaġar Desire. Naqra il-riżultat tal-ħaraxar applikanti nibdew bil-21 għan l-Alexia Tabone bin-number 1800, bat għanna l-22 l-Nadizea Sant bin-number 2032, warana l-numru 23 bin-numru 3739 Borċ Kira, warana l-24, fl-24 post għanna l-Nirvana Galja bin-number 5288, fil-25 post għanna l-Jade Borge bin-number 2055. Fil-26 post għanna l-Lin Mitzi Camilleri bin-number 2548. Fil-27 post għanna l-Ella Fej Ketkuti bin-number 2687. Fil-number 28, fil-28 post għanna l-Elea Karabot Side bin-number 2030. Fil-29 post għanna l-Teja Fenek bin-number 6827. Fil-30 post għanna l-Desire Buħaġar bin-number 5784. Issa imis il-numru 6445 Azzopardi Kristina. 2696 Farrugia Victoria. 2223 Mikallef Serah. 3720 Buġeja Xkembri Maja. 3854 Vella Amy. 4768 Troja Maja. 6080 Fenek Rihana. 5499 Loddo Elena. 6092 Ketkuti Sera. 3737 De Battista Faith.
Fil-31 post għanna lil Kristina Azzopardi bin-number 6445. Fit-32 post għanna lil Victoria Farrugia bin-number 2696. Fit-33 post għanna lil Sera Mikallev bin-number 2223. Fl-34 post għanna lil Maja Buġeja Xkembri bin-number 3720. Fil-35 post għanna lil Amy Vella bin-number 3854. Fil-36 post għanna lil Maja Troja bin-number 4768. Fil-37 post għanna lil Rihanna Fenek bin-number 6080. Fit-38 post għanna lil Elena Loddo bin-number 5499. Fit-39 post għanna lil Sara Katkuti bin-number 6092. Fl-40 post għanna lil Faith De Battista bin-number 3737. Inkomplu bil-Polza issa għanna lil-numru 6068 bin-numru Grishti Lea. Polza li misqija ta' 2688 Yilmaz Scarlett Fatima. 4034 Vella Bianco Xanejsja. 2034 Bonnici Maja. 1855 Giulia Spiteri. 5065 Greg Lea Rose. 1825 Ella Xiberras. 1841 Boskovic Jana. 6746 Zeyshan Eliana. 2619 Pisani Rajaja. Naqra l-axħar, il-rizultat tal-axħar 10 applikanti, nibda minn qiegħed fil-41 post, għanna l-Lea Grishti bin-number 6068. Fit-42 post għanna l-Fatima Yilmaz Scarlett bin-number 2688. Fit-43 post għanna l-Xanejsja Vella Bianco bin-number 4034. Fil-44 post għanna l-Maja Bonnici bin-number 2034. Fil-45 post għanna l-Giulia Spiteri bin-number 1855. U fil-46 post għanna l-Lea Rose Greg bin-number 5065. Fil-47 post għanna l-Ella Xiberras bin-number 1825. Fit-48 post għanna Liljana Boskovic bin-number 1841. Fit-49 post għanna Eljana Zeyshan bin-number 6746. Fil-50 post għanna Rajaja Pisani bin-number 2619. U dawk kienu l-aħħar 10 applikanti li kellna, inkomplu bil-Polza u li jissa għanna l-number 1926 Karwana Amy Marie. Sanna l-number 4245 Marmara Martina. 6202 Mifsut Giulia Marie. Il-4968 għanna l-Leone Ganado Cenere. 3592 għanna l-Alicia Bartolo. Daw kienu l-applikanti li għenna fil-Polza għallun għadħul fl-ewwel sena sekundarja tal-Bniet, naqra l-aħħar 5 applikazzjonijiet li kellna, nibda bil-51 post għanna l-Amy Marie Karwana bin-number 1926. Fit-52 post għanna l-Martina Marmara bin-number 4245.
Fit-53 post għandna lil Julia Marie mifsud bin-number 6202. Fl-54 post għandna wkoll il-Cenere Leone Ganado bin-number 4968. Fil-55 post għandna lil Alicia Bartolo fi għandna wkoll il-number 3592. Dak huwa r-riżultat ta' din il-polza. Dan ir-riżultat jiġi pubblikat sa għada fuq il-website tal-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt, anka il-recording, il-filmat ta' dina trasmissjoni jiġi pubblikat hemmhekk ukoll. Kif għattilkom fil-bidu għad nibatulkom iktar permezz ta' email aktar informazzjoni, anka kemm baqanna postijiet fl-iskejjel u kif sa nimxu. Ħajkonna laqa wkoll ma'kom il-ġenituri fuq Teams nhar l-erba' 28 ta' April fl-4:30 ta' wara nofsinhar u l-għażla ta' skola tagħmluha intom f'trasmissjoni diretta nhar il-ġimgħa 30 ta' April u nibdew fid-9:30 ta' filgħodu. Tajjeb dikinhar inċemplulkom u intom tajdunna u dak li jkun jista' jsegwi x'inhu jiġri għażla waħda wara l-oħra. Nixtieq nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna, tal-li applikajtu u nawguralkom minn qalbi edukazzjoni mill-aħjar għal uliedkom. Nirringrazzja t-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, lil-Wi Media, uffiċjali fil-Kurja u fis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija tas-sapport tagħhom u anke lill-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja. Nawguralkom il-ġurnata tajba.